Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u l-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi żaru Villa Guardamangia e kif bdew ix-xogħlijiet ta' restawr f'din ir-residenza li fiha kienet tgħix il-Prinċipessa Elisabetta qabel saret ir-Reġina tar-Renju Unit u ftit wara li żżewġet bejn l-1949 u l-1951. Dan il-proġett li mistenni jkun lest madwar 3 snin oħra u stmat li se jiswa ftit iżjed minn 12 miljun euro b'aktar minn 10 miljun euro minnhom li se jkunu provduti mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Il-Ministru Bonnici saħaq li dan il-proġett uniku jista' jseħħ bil-għaqal tal-Gvern kif il-villa nxtrat mingħand il-privat b'impenn serju biex kif ikun lest jitgawda kemm il-poplu Malti kif ukoll it-turisti li jżuruna. U tenna li danu pass storiku ieħor importanti b'impatt internazzjonali fid-dawl tar-rabta mal-familja Rjali Ingliża. Min-naħa tiegħu, il-Ministru Zrinzo Azzopardi sostna li dan il-proġett hu eżempju ċar ta' kif il-fondi Ewropej jistgħu jġibu magħhom valur miżjud soċjali, kulturali u ekonomiku meta jintużaw b'mod strateġiku. Preżenti kien hemm ukoll membri mit-tmexxija ta' Heritage Malta fosthom il-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit li hu responsabbli mill-proġett. Dan huwa proġett importanti għal Heritage Malta għaliex jixed ukoll l-impenn tal-Aġenzija illi tagħmel aċċessibbli l-patrimonju kulturali tagħna. Patrimonju kulturali mhux biss artefatti ġew mużew jew palazzi, iżda wkoll il-memorja kollettiva ta' nazzjon. U bis-saħħa ta' dan il-proġett ħankunu qegħdin nagħtu l-ħajja l-Villa Guardamangia ħalli dak li kien biss residenza tal-ftit illum jistgħu ngħidu li ħanatuh lura lill-pubbliku bħala aċċess għal patrimonju kulturali ta' pajjiżna. Mistoqsi minn One News dwar l-isfidi ta' proġett massiv bħal dan, il-perit responsabbli tenna li definitivament kien l-ippjanar għax jekk dan isir sew u kif suppost kollox jimxi kif mistenni, issa li bdiet il-fażi ta' twettiq propju. L-ikbar sfida huwa l-ippjanar tiegħu għax la darba jkollok pjanar tajjeb għalih u mbagħad ix-xogħol li jiġri wara, x-xogħol fiżiku, ikun iktar faċli. Sintendi allura l-ikbar ammont ta' ħin li għamilna fuq dal-proġett huwa proprju l-ippjanar tiegħu li għaddejjin minn meta l-proprjetà ddiet għand Heritage Malta mill-2021, issa grazzja tal-la bdejna l-aħħar fażi nistgħu ngħidu tal-proġett meta huwa r-realtà huwa twettiq tal-proġett fih innifsu. Meta il-proġett jitlesta, il-pubbliku se jkun jista' jesperjenza kif kienet il-ħajja tal-koppja rjali f'Malta, mhux biss f'dak li se jara fil-villa nnifisha imma anke permezz ta' preżentazzjoni qasira awdjoviżiva.